Ir-restawrat kostum li t-tenur Malti Pol Għaxaq libes fl-1960 Heritage Malta studjat id-drab u reġgħet tagħtu l-ħajja. Għandna s-satin, għandna l-bellus, għandna l-brejda tal-metall, il-katina hija tar-ram. Ma' TVM News Claire Bonavija fisem Heritage Malta spjegat li kull teba jista' jkollha storja. F'dal każ nafu li l-persuna li rippreżenta l-Otello li huwa Pawlu kellu jinżabaħ naqra biex juri iktar karnaġġun tiegħu skura. U fil-fatt sibna dbajja fuq il-qmis u fuq il-polz tal-ġaketta li huma importanti ħafna li aħna nippreservaw. Għaxiex, għax tagħmel l-istorja tal-kostum. Il-kostum fih 8 biċċiet. Għandna sidrija, ġaketta, terħa, kappa, tajts u għandna wkoll il-boots. Il-kostum qed jiġi esebi tal-pubbliku mingħajr ħlas fit-Teatru Manwel. Il-kuratur tal-wirja, l-artist Jeremy Grech, ispjega li Għaxaq libes dan il-kostum meta interpreta l-irwol ta' Otello fil-ġonna botaniċi tal-Argotti. Hija ta' aspirazzjoni għalina li ngħidu isma'. Dan il-kostum għadu magħna, dan ir-raġel li jekk irid jimmortalizza l-memorja tiegħu mill-arti li qed jikkrea, irnexxielu. Għaxaq ħadem fit-Teatru Manwel, kien General Manager u anki membru tal-Bord tat-Teatru, iżda qatt ma rifes fuq il-palk tiegħu. Dak iż-żmien irridu ngħidu li l-Manwel kien għadu qed jerġa' jinfetaħ wara r-restawrazzjoni wara li l-Gvern ovvjament reġa' xtraħ. Il-kostum u affarijiet oħra ta' Għaxaq fosthom imsielet li kien jilbes jinsabu għal-wiri fil-Mużew tat-Teatru Manwel sal-aħħar ta' frar.